Il-Partit Laburista spjega il-proposti għan-negozji. Proposti maħsuba biex jagħtu spinta lin-negozji lokali u fuq kollox ipenġu lil gżiritna bħala lok ideali għall-investiment fuq skala globali. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Joseph Muscat saret enfasi fuq id-9 proposti partikolari għal dan il-qasam. Proposti li kienu xprunati mill-fatt li dan huwa gvern li kien, għadu u jibqa pro-business. Waħda mill-proposti ewlenin hija li negozji, partikolarment dawk żgħar u medji, ikollhom aċċess għal kreditu u self mill-banek kummerċjali. Il-Prim Ministru spjega li minħabba regolamenti internazzjonali, il-banek qegħdin dejjem iżommu iktar idejhom maftuħ ta' kontijiet u aċċess għal finanzi. U għaldaqstant hemm bżonn li nkunu proattivi. Ħankunu proattivi billi ħanaraw li l-Bank Malti għall-Iżvilupp li waqqafna matul din il-leġislatura jkun operattiv kemm jista' jkun malajr u jagħti u jpoġġi għad dispożizzjoni fondi mhux biex isellef u direttament lin-negozji, dak mhux ix-xogħol tal-Bank Nazzjonali tal-Iżvilupp, imma biex jpoġġi fondi għad dispożizzjoni tal-banek kummerċjali biex permezz tagħhom ikunu jistgħu jagħmlu tajjeb u joffru fondi ta' finanzjament lin-negozji kemm dawk żgħar kif ukoll dawk medji u kbar. Il-Partit Laburista ħaseb ukoll għal riforma fil-liġi tal-kera, liġi li l-mod kif infasla attwalment toħloq inċertezza fost numru ta' negozji, kemm lis-sidien kif ukoll lil ħaddiema. Negozji li jkunu għamlu snin jinvestu fil-goodwill tagħhom u li l-mod ta' kif saret il-liġi tal-kera titfa' hija sbilanċjata wisq kontrihom. Aħna mhux ndawru il-bilanċ kontra s-sidien, irridu nagħmlu riformi li jkunu ibbilanċjati biex min ikun ilu imċaħħat mill-proprjetà tiegħu għal snin jieħu dak li ħaqqu. Imma dak in-negozju li jkun ilu jinvesti snin f'dik il-proprjetà permezz anke tal-goodwill jieħu ukoll dak illi ikun ħaqqu. Malta se tkompli tkun impittra fuq skala globali bħala destinazzjoni ideali għall-investiment anki għall-hekk imsejħa startups, negozji li għadhom kif twildu f'dinja ekonomikament kompetittiva. Qed ikun propost li fi Smart City jinħoloq campus għal startups kemm Maltin kif ukoll internazzjonali li jirrilokaw f'pajjiżna fejn dawn ikunu jistgħu joperaw minnu fih. Inti toffri spazju u post bxejn u ħafna drabi sussidji u affarijiet servizzi lil numru ta' nies li jkollhom idejat tajbin ħafna, tagħtihom 3 xhur żmien biex jiżviluppaw idea, ħafna drabi tkun technology driven. Umbagħad tgħid li l-aħjar idea inti għandek min jixtriha diġà. U aħna diġà qegħdin għandna diskussjonijiet avvanzati ħafna mal-Gvern ta' Dubai illi u mal-owners ta' Smart City illi ikonna dan l-Accelerator Program biex dawk li jkollhom l-aħjar idea u mbagħad ikunu jixtgħu jixtruha l-Gvern ta' Dubai stess. Il-Partit Laburista qed jipproponi wkoll li l-massimu ta' qlieħ fis-sena biex wieħed ikun eżenti mit-taxxa jitla minn 14,000 euro għal 20,000 euro. Dan jgħod mhux biss għan-negozji żgħar iżda anki għal min huwa self-employed u dawn se jiffrankaw 1,080 euro fis-sena. Il-Ministru Chris Cardona nnota wkoll li l-ħlas li jingħata lin-negozji li b'xi mod jagħtu servizz lill-Gvern se jitħallsu kollha fil-ħin. Ikunu fil-ħin permezz ta' applikazzjoni ta' direttiva tal-Unjoni Ewropea li hemm sejħa Late Payment Directive illi mhux biss tagħti l-assigurazzjoni ta' ħlas fil-ħin imma wkoll tagħti wkoll l-assigurazzjoni illi jkun hemm l-interessi illi n-negozju huwa dovut fuq il-pagamenti blura. Fl-istess ħin qed ikun propost li se jkunu mtejba l-iskemi tal-Micro Invest li joffri l-ewwel għajnuna lil-negozji. Dan billi fost oħrajn l-għajnuna ta' 30,000 euro għal intrapriżi bbażati f'Malta se tkun estiża għal 50,000 euro. Negozji bbażati f'Għawdex jieħdu għajnuna ta' 70,000 euro. Kif ukoll assistenza ta' 70,000 euro għal negozji bil-maġġoranza ta' isma' f'isem in-nisa jew mara self-employed. Il-Ministru Manuel Mallija qal li fil-waqt li l-Gvern dejjem ħass il-pols tan-negozjanti hemm fattur ieħor importanti. Importanti il-konnettività u hawnhekk nista' ngħid li mal-Onorevoli Prim Ministru anke riċentement għamilna l-istudji u qegħdin inkomplu aktar biex naraw kif ikonna wkoll submarine fiber cable illi mhux biss huwa dak illi għandna preżentament ma' Sqallija li mbagħad joħod għand Milan imma wkoll ieħor illi jista' jwassal b'konnessjoni ma' Marsilja.
Il-proposti jinkludu wkoll Brexit Task Force biex tilqa l-isfida tal-proċess Brexit fuq is-suq lokali, it-twaqqif ta' Malta Business Council biex jiġġieled il-burokrazija żejda u kompetizzjoni ġusta f'importazzjoni u esportazzjoni ta' prodotti bil-baħar.